Ammont konsiderevoli ta' droga nstab fil-karozza ta' Romeo Bone, karozza li ġarfet fi splużjoni fl-20 ta' frar. Żvelat dan il-gazzetta kulħadd li notat ukoll li fl-investigazzjoni tagħha fil-karozza il-pulizija sabet ukoll arma tan-nar. Sorsi tal-gazzetta spjegaw kif din is-sejba f'mument daqstant kritiku tal-investigazzjoni hija ħolqa oħra ta' tarif dwar il-każ ta' Romeo Bone li għandu rekord kriminali. Huwa mifhum li l-investigaturi għandhom f'idhom numru ta' riżultati li jagħtuhom stampa tajba ta' x'qiegħed jiġri u l-klikek ta' kriminalità involuti f'dan il-każ. Dwar l-istess każ The Sunday Times qalet li l-pulizija qed tinvestiga filmati ta' CCTV cameras għal karozza suspettużu tal-on kaħlani li jista' jkun kienet qed issegwi l-karozza ta' Bone. Intant skont Television Malta minkejja l-ġrieħi gravi, Bone li bħalissa jinsab sensieħ żamm fommu midbuq mal-investigaturi u ma tefa' l-ebda dawl fuq il-mottiv wara l-attentat fuq ħajtu, xi ħaġa li tagħmel l-investigazzjonijiet aktar diffiċli. F'dan il-każ mal-esplużjoni Bone tilef saqajh it-tnejn u sofra ġrieħi oħra ta' natura gravi. Il-kulħadd iżżittiet li l-pulizija qed timxi wkoll fuq it-teżi li l-karozza bomba li ħallit il-Victor Kallejja mejjed u l-każ taqtil ta' Sylvester Farrugia jistgħu jkunu marbuta. Ma dan kien hemm numru ta' karozzi bomba s-sena li għaddiet li fihom intużat l-istess tattika. L-aħħar sħarriġ tal-pulizija jidher li qed jagħti xaq ta' dawl ġdid lill-investigaturi li qed jifhmu aħjar x'inhuma r-raġunijiet u l-ħsibijiet ta' dawk li ma jaħsbuha xejn biex neħħu l-ħajja ta' dawk li huma kkonsidrati bħala avversarji tad-dinja perikoluża li ftit nafu dwarha.